x'jiġralek Lupu Lupettu għal Fed Gerger? U iva saħat iltaqa' ma' Lupa Lupetta. Ejja, ma l-ewwel idu ngħidu l-istorja lit-tfal, ħanajdu l-istorja tiegħek ta' meta mort il-pixxina. Merba tfal, nilqakom għal dis sessjoni ta' qari online. Illum se nitkellmu dwar l-lawm. U se nirreferu għal dan il-ktieb Lupu Lupettu ilab u pinġi. Dan il-ktieb ġie miktub minn Orjen Lalma, illustrat minn Eleanor Tuyer u ġie maqlub għal Malti minn Claire Azzoppardi, pubblikazzjoni ta' Merlin Publishers. Mela, qabel ma nibda naqra l-istorja tal-Lupu Lupettu, se naqdilkom xi ħaġa dwar l-lawm u l-benefiċċji li fih dan l-isport. Mela l-lawm fih kemm benefiċċji kemm fiżiċi kif ukoll mentali. Nistgħu ngħidu l-lawm isaħħaħ il-muskoli, jgħin biex ikollna qalb u pulmun b'saħħithom u jgħin anke biex nibni r-reżistenza. L-lawm huwa ta' benefiċċju wkoll għal min irid inqas fil-pis. Huwa tajjeb ukoll għal min weġġa waqt xi logħba u tajjeb ukoll għal nisa li huma tqal għaliex fih inqas strapat minn sport ieħor. L-lawm tajjeb ukoll biex nipprevjenu ċertu mart bħal apoplessija, diabete u pressjoni għolja. U minn barra dawn il-benefiċċji fiżiċi, l-lawm jgħin ukoll is-saħħa mentali. L-lawm inaqqas l-istress, id-depressjoni u l-ansjetà u huwa tajjeb ukoll biex iżid il-memorja u jinaqqas ir-riskju tad-dimensja. Issa, ħanintroduċu l-istorja tal-lum. Mela għal min mhux familjari ma' dan il-lupu, Lupu Lupettu, ngħidilkom li dan il-lupu huwa b'kemmxejn imqareb iħobb ħafna l-praspar. U dejjem b'xi avventura ġdida. Iżda importanti wkoll li xi drabi nitalmu xi ħaġa minn dan il-lupu wkoll. Issa l-Lupu Lupettu ma tantx lupu sportiv u jipprova jevita kull tip ta' attività fiżika. Iżda llum ħanaraw sejjer il-pixxina bis-saħħa tal-ħabiba tiegħu Lupa Lupetta. Taħsbu jirnexxielu jom? Ejja naraw. Mela, nibdew. Mela, l-istorja jisiba se mmorru il-pixxina. Darba waħda, Lupa Lupetta marret ħabbat lil-Lupu Lupettu. Bonġu Lupu Lupettu, semmur il-pixxina mal-ħbieb illum, trid tiġi. Le, grazzi, wieġeb Lupu Lupettu. Jien ma ħobbx immur il-pixxina. Nippreferi nintefa' taħt xi kaskata. U ejja magħna. Mingħajrek lanqas nieħu gost. U allura Lupu Lupettu qalilha: Iva niġi qalb ta' qalbi. Mela kaskata hija l-waterfalls, kien iħobb joqgħod taħt il-kaskata, relax, ma kienx iħobb l-attività fiżika, ma kienx iħobb joqgħod jom. Malli waslu l-pixxina, Lupu Lupettu intefa' fuq xugaman. Oj, Lupu Lupettu, daħaq bih Valentin. Aw maħniex il-baħar ta'. Ejja ummana. Le, grazzi m'għandix aptit, wieġbu Lupu Lupettu. Il-verità li ħadd ma kien jaf kienet li Lupu Lupettu ma kienx jaf jom. Kien Lippu l-ġgant li nduna l-ewwel. O jint, jaqgħu ma tafx tom. Ekku, qallu Lupu Lupettu. Illa mhix qed titlef, qallu skantat Lippu l-ġgant. F'kemm li ngħidlek Lippu l-ġgant qabad lil-Lupu Lupettu u tefaw fl-ilma. Valentin żammu f'wiċċ l-ilma u beda jurih kif jaqdef b'saqajh. Lupa Lupetta baqgħet eżatt warah biex tassigurah li mhu se jiġrilu xejn. Tant mar kollox tajjeb. Fl-aħħar tal-ġurnata, Lupu Lupettu kien tgħallem jom. Bravu Lupu Lupettu, feraħ bih Giuseppi. Issa nistgħu naqbżu flimkien. Lupu Lupettu olla jnejh il fuq. F'qalbu beda jgħid li minn hemm fuq ma kien se jaqbeż żgur.
Imbagħad daqqa waħda għajjat: "Attenti, attenti! Hemm kelb il-baħar fil-pixxina!" Dak biża', kulħadd ħareġ jiġri mill-pixxina u Lupu Lupettu telaqlem ħelu ħelu. U dik kienet l-istorja ta' Lupu Lupettu. Issa tfal intkom ġieli ivventajtu xi skuża biex ma tagħmlu xi ħaġa li forsi l-oħrajn qalkom biex tagħmlu u ħassejtukom daqsxejn strambi. Allura ivventajtu xi ħaġa bħal Lupu Lupettu għamel dil-praspura tal-kelb il-baħar. U kulħadd ħareġ jiġri, kulħadd belaħħa. Issa, ukoll f'din sessjoni nixtieqkom tiftakru wkoll meta bdejtu tgħumu. Kellkom xi storja x'tirrakkuntaw, forsi kellkom xi inċident, jew tallimtu tgħumu permezz ta' xi avventura, jew forsi kien hemm xi persuna partikolari li għalmitkom tgħumu. Nixtieqkom li tiktbulna u tgħidulna l-istorja tagħkom. Issa, li se nagħmel se nurikom xi ftit sentenzi, se naqrawhom flimkien u mbagħad se ntikom ċans biex tagħmluhom wara xulxin skont kif jidhru fl-istorja. Mela. Poġġi dawn il-frażijiet wara xulxin skont l-istorja. Mela. Kulħadd ħareġ jiġri mill-pixxina. Lupu Lupettu tgħallem jom. Lippu tefa' lil-Lupu Lupettu fil-pixxina. Lupa Lupetta marret ħabbat lil-Lupu Lupettu. Lupa Lupetta ikkonvinċiet lil-Lupu Lupettu jmur il-pixxina. Lupu Lupettu ma rridx imur il-pixxina. Lippu l-ġgant induna li Lupu Lupettu ma kienx jaf jom. Lippu ħajjar lil-Lupu Lupettu biex jaqbżu flimkien. Lupu Lupettu beda jgħajjat li hemm kelb il-baħar fil-pixxina u Lupu Lupettu intefa' fuq ix-xugaman. Issa, mela ħanamluhom daqsxejn flimkien dawn is-sentenzi. Mela ħanibdew mill-ewwel waħda. Lupa Lupetta marret ħabbat lil-Lupu Lupettu. Lupu Lupettu ma rridx imur il-pixxina. Lupa Lupetta ikkonvinċiet li Lupu Lupettu immur il-pixxina. Lupu Lupettu intefa' fuq ix-xugaman, rajni hemmhekk fuq ix-xugaman, rilassat u ma rridx jom għaliex bħalma rajna fl-istorja ma kienx jaf jom imma ħadd ma kien jaf. Lippu l-ġgant induna li Lupu Lupettu ma kienx jaf jom. Lippu intefa' lil-Lupu Lupettu fil-pixxina. Lupu Lupettu tgħallem jom. Lippu ħajjar lil-Lupu Lupettu biex jaqbżu flimkien. Lupu Lupettu beda jgħid li hemm kelb il-baħar fil-pixxina u fl-aħħar kulħadd ħareġ jiġri mill-pixxina. Issa, hawnhekk għandna ikteb 5 aġġettivi jew fatti dwar Lupu Lupettu. Mela tridu tiktbu, f'dan il-każ għandi 6 ma tistgħu tiktbu 5 għax għandi waħda ħanamilkom jien iħobb lil-Lupa Lupetta. Okay? Jien għandi 6 hawnhekk. Issa, mbagħad nixtieqkom li tiktbuli aġġettivi oħra jew fatti dwar Lupu Lupettu. Per eżempju, x'nistgħu niktbu? Mela Lupu Lupettu kif kien iħobb jom, kien iħobb l-attività fiżika. Mela x'nistgħu ngħidu dwar Lupu Lupettu? Nistgħu ngħidu li kien għażżien. Ma jafx jom, nafu li ma kienx jaf jom, għax aħna għadna jew fatti jew aġġettivi. Kien imqareb, għax ivvinta dik il-praspura tal-aħħar, kien ftit beżżieħ ukoll għax kien ma kienx jaf jom u flok prova jitgħallem jom, għalli ma rridx jom u baqa' hemmhekk fuq ix-xugaman. Sakemm għandu naw sħabu, iħobb joqgħod taħt kaskata. U dik hija xi ħaġa oħra li tallimna mill-istorja li kien iħobb joqgħod rilassat taħt il-kaskata. U dik kienet lezzjoni dwar Lupu Lupettu. Nispera li ħadtu gost li tallimtu xi fatti dwar dan il-Lupu Lupettu u li taqraw ukoll il-kodba ta' Lupu Lupettu għax dan huma serje ta' kodba
li tistgħu sibu tixtruhom u taqrawhom. Huma interessanti ħafna u hemm suġġetti differenti. Grazzi ħafna tfal, narakom. Ciao ciao.